30 sena ta' Malta indipendenti. Indipendenza illi fisret bidla significanti f'pajizna u li għadna naraw il-frottaxa sal-ġurnata tal-lum. Net news tkellem ma' tabib Alfred Bonici, ex speaker tal-Kamra ta' deputati u ex membru parlamentari Nazzjonalista fi il-Prim Ministru Gjorġ Borċ Olivir, fl-eqel ta' diskussjonijiet sabiex Malta issir indipendenti mill-kolonializmu tal ingliżi Il-tabib bonniċi spiega illi l-ħsibijiet sabiex malta tkun indipendenti kienu ibernu sam il bidu ta' s-sittinijiet. U għaffisser kif oriġinarjament kienet il-Hillary Blood Commission illi ħejjiet il-Kostituzzjoni għal-Malta. Kostituzzjoni illi la' Dom Mintoff u lan Giorgio george Borċo Livir ma' għablu maħħa. Tan dawl tal-fat illi kienet din il-Kommissjoni li tikmanda il-Pulizija, il-ġudikanti u l-ola entitajiet ta' pajizna. Kien għalek li sar ftejn bejn Mintoff u Borċ Olivier sabiex jiġu kontestati l-elezzjonijiet tal-1962. U jekk tintreba il-maġġoranza, il-Parlament mandux jissejjaħ għabel jitneħħu dawn il-kondizjonijiet mil-Kostituzzjoni. Alfred Bonici spiega li wara li Borċ Olivier rnexxilu jassigura baġit b'saħħtu u għatalab uffiċjalment għall-indipendenza. Allura issa uffiċjalment u għal darba bil-miktub fejt talab l'indipendenza al Malta. E allora, allora, per la darba miktub il governo malti, il primo ministro malti, e titolo l'indipendenza al Malta. Wara li saru diskussjonijiet meħtieġa, il-Gvern Ingliż aċċetta l-Kostituzzjoni li jippreżenta l-Prim-Ministru George Borcio Oliver bil-pattu l-kundizzjoni li pajjiżna jkollu għajnuna finanzjarja u difiża. U di l-Kostituzzjoni kif rida Borg Olivier u sort of il-Gvern Ingliż aċċetta, ġi fil-Parlament Malti bija. u proponija fil-Parlament Malti. E allora ha detto me il parlamento maltese borc'olever al che ma dit o quello egli è tal parlament maltese to go ahead alle al in arrit el namer referendum a che sarrit e il parlamento i accetta la costituzione el ritin ma il, il popolo malti it bi Boniċi spiegaw koll li kien Gjorċ Borċo Livir, il-li l-ura fl-1962 pala prim ministru ta' dak kien għera r-rida l-pajizna jgħamil parti mill komunità tal-Europa. Jiena irrit illi ndaxħal, ndaħħal, il-li jekka nkunu indipendenti, Malta, will explore the possibility of joining the European Community. Da fi' 62 ta dak iż-żmien, kienu jgħajdulla di Coal and Steel Community. U għaspiegaw kol xinu s-sinifikat illum il-ġurnata ta' Malta Independenti. Mena l-Indipendenza ma tista' ta' mejxej. U jiena liż-żazax tal-lum da' naddil il-li da' s-sinifikat tal-Indipendenza minaj l-indipendenza, ma kiexi konna da kollu l-għett u ta' mittorro u hotel s-industria li għanna l-lum. Alfred Bonici fisser li l-borċu li bniedem b'nidem ta' vizjoni kbira. Preministru, illi li sam il-1962 ra l-importanza tala da ta' pajizna pala stat indipendenti mal-komunita' Ewropea.